L-APS Bank nieda l-ewwel ktieb mis-serje Two Generations of Maltese Artistic Families. Fil-ktieb wieħed jista' jsib biografiji ta' 4 artisti Maltin, Antoine Camilleri u t-tifel tiegħu Antoine Paul Camilleri, kif ukoll Aldo Micallef Grimo u t-tifla tiegħu Nadine Micallef Grimo. Dr. Louis Lagana, l-editur tal-pubblikazzjoni, għallilna li din is-serje mhux biss servi ta' għodda edukattiva fil-qasam tal-arti, imma wkoll taqsam mal-qarrija l-esperjenzi artistiċi ta' dawn iż-żewġ familji. Primarjament il-ktieb li huwa parti mill-proġett u anke mill-esibizzjoni huwa biex anke l-istudenti universitarji ikollhom letteratura li hija dwar l-istorja tal-arti Maltija kif kienet qabel wara l-gwerra. U anke l-arti ta' tfal tal-artisti li kienu f'dawk iż-żminijiet. Allora hija arti wkoll kontemporanja u xekk. U naturalment mbagħad il-ktieb għandu wkoll analiżi li hija psikanalitika li hija kitba tiegħi u mbagħad hemm żewġ awturi oħra Miss Carmen Aquilina li trattat b'mod l-aspett edukattiv kif kienu jittrattaw l-istudenti tal-School of Art ta' żmien Aldo u Antoine u naturalment anki l-aspett kontemporanju, ġifieri l-istudent kif jitgħallem l-arti mill-ġenituri u mbagħad imur l-iskola tal-arti, dik hija kitba ta' Carmen Aquilina. U Dr. Valerie Vizanic, peress li hija soċjologa, ittrattat l-aspett soċjoloġiku ta' dawn l-4 artisti. Iċ-Chairman tal-APS Bank, is-Sur Emanuel Delija, ħabbar ukoll li dan il-ktieb flimkien mal-esibizzjoni bl-istess isem huwa bidu ta' proċess ta' 3 snin. Għandna il-bank għandu l-filosofija li jaħdem proġett ċiklu. Jagħmel numru ta' snin, imbagħad jerġa' jaħseb proġett ieħor. Wara jagħmel l-ewwel 3 snin konġunction ma' Dr. Lagana fuq inġibu flimkien grupp ta' artisti, ħsibna li għal 3 snin li ġejjin nitlu iktar fil-fond fl-istorja tal-arti, però forsi iktar importanti fl-impatt psikoloġiku li jkun hemm fil-familji ta' artisti. Interessanti tara kif jirreaġixxu l-ulied għal talent li jkollu l-missier jekk isegwu x'jekk jaqtu xagħriha, kif jintegraw il-tendenzi li jkun hemm fl-iskemi tal-arti u kif jinterattjaw billi jużaw media ġodda fuq temi li jkunu repetutament żviluppati. Bdejna mill-familja Camilleri u mill-familja Micallef Grimo u fadal 4 familji oħra għas-sentej li ġejjin. L-APS Bank huwa isem sinonimu mal-arti u l-kultura Maltija. Huwa permezz ta' dawn l-inizjattivi li l-bank jikkontribwixxi biex issaħħaħ l-apprezzament kulturali u fl-istess waqt jipprovdi l-opportunità biex artisti Maltin jaqsmu t-talent tagħhom mal-pubbliku. Jekk tara l-ewwel brochure li ħriġna 3 snin ilu kien sempliċement souvenir brochure riklam bil-profili, bil-biografiji u spjegazzjoni qasira. Però mbagħad bdejna ninkludu artikoli kritiċi, pereżempju l-influenza li l-istudju għandu fuq l-artist. U min kien intervistajna l-4 artisti Maltin kif kienu influenzati mill-ambjent li għamlu. Daħħalna artikolu l-impatt psikoloġiku ta' kif is-subkonxju jinfluenza l-artist Malti dejjem. Alla konna qablu dak it-tip ta' analiżi ma' studji li kienu saru barra. Dit darba qed nagħmlu oltre. Illi dak li qabel kien jidhru żewġ artikoli ftaħnihom. U nkorporajna allura 3 kontributuri fejn kellek il-Louis Lagana li ħassib il-biografiji, il-Dr. Vizanic li ħadmet fuq l-impatt soċjali li għandu fuq il-familji u fuq l-artist kif jirrispondi għas-soċjetà, u Sinjura Aquilina ħadmet ukoll bħala fl-istorja tal-arti u plantjat l-eżempji tajjeb, waħda ħadmet fuq familja u waħda ħadmet fuq oħra. L-idea tagħna li fis-sentej li ġejjin għax joqgħodx volumi oħra, inkomplu nesploru dawn is-suġġetti por niftħuhom f'ambitu iktar wiesa' imbagħad nallokaw fil-kontest l-4 pitturi kull sena f'dak li jkun qed isir. Il-ktieb Two Generations of Maltese Artistic Families għandu jsib postu f'kull librerija tal-arti
u jista' jinxtara miċ-ċentru tal-APS Swatar kif ukoll online mill-website tal-bank apsbank.com.mt.